Proġetti ta' €2 miljun f'xogħlijiet ta' housing soċjali ingħataw lill-kumpanija illi s-sit tagħha huwa assoċjat sew ta' Malcolm Galdess illi jiġi Hu Rodrigue Galdess. Analiżi mill-FIAU illi tmur lura għall-2021 tindika illi proġetti li jammontaw għal miljuni kbar ta' euro u li kienu xogħlijiet fil-housing soċjali ċoe illi jaqgħu direttament taħt ir-responsabbiltà ta' Rodrigue Galdess ingħataw lil-Lem Projects. Is-sit ta' din il-kumpanija huwa Taljan, negozjant qrib sew ta' Hu Galdess, Malcolm Galdess, tant illi anke għandhom numru ta' deals ta' business flimkien. Dan kollu ġie żvelat mit-Times of Malta li spjegat li Lem Projects bdiet lura fl-2018 bl-FIAU tispjega li din il-kumpanija ingħatat kuntratt mill-kumpanija Bonnici Brothers illi hija l-kumpanija oriġinali li ħadet il-proġetti tal-housing tas-CGU l-imsida f'idejha. Jirriżulta wkoll illi l-kumpanija tan-negozjant u business partner ta' Malcolm Galdess ma kellha l-ebda esperjenza f'dan il-qasam. It-Times spjegat illi minkejja li Malcolm Galdess mhux shareholder fil-kumpanija Lem Projects, l-FIAU iddiskrivit il-Malcolm Galdess bħala ħabib fin-negozju qrib ta' Taljan Lorenzo Di Pinto. Numru ta' dokumenti juru illi Hu Rodrigue Galdess kien partner ma' Di Pinto f'numru ta' deals oħra, inkluż f'kumpanija tal-kostruzzjoni Malta Luxury Construction Limited u anka kumpanija ta' telefons. Fl-istess indirizz li kombinazzjoni hija rreġistrata Lem Projects. L-FIAU anke indikat numru ta' pagamenti fi flus kontanti li marru f'kontijiet li huma kontrollati minn Malcolm Galdess. Id-deal bejn il-Bonnici Brothers u Lem Projects għajjem dubji fl-FIAU dwar ir-raġunijiet għalfejn kumpanija bħalma i Bonnici Brothers innegozjat ma' kumpanija Lem Projects illi kienet għadha fil-bidu tagħha u li ma kellha l-ebda esperjenza f'Malta sabiex twettaq dawn ix-xogħlijiet fil-housing. Intant proċeduri fil-qorti jiġdu li Lem Projects ma wettqitx ix-xogħol li tħallset għalih. Tantu hekk li l-kumpanija Bonnici Brothers fitxet fil-qorti li Lem Projects talli allegatament ma wettqitx xogħla fil-housing soċjali, xogħol li jammonta għal €450,000 li huma diġà kienu tħallsu għalih. Din l-istorja waslet propju ġurnata wara r-reżenja tal-Ministru Rodrigue Galdess fejn fitra illi bat il-Prim Ministru Abela huwa ddikjara li qed jiġi attakkat. Huwa ddikjara li dejjem ġab l-interess tal-Partit Laburista qabel kollox fil-waqt illi fl-ebda ħin m'għamel referenza għal pajjiżna u l-interess ewlieni li suppost ikollu Ministru lejn il-poplu.